Fil-jum tas-sibt kompla intensifika l-ġlied bejn iż-żewġ fazzjonijiet, dik ta' Adrian Delija u dik ta' Simon Busuttil. Din id-darba żewġ fazzjonijiet li qed jiġġieldu għar-ridni tal-Partit Nazzjonalista li issa huwa maqsum aktar minn qatt qabel użaw dawk deskritti bħala soldati tagħhom u batuhom biex jitkellmu fuq ir-radju tal-Knisja. Ta' Busuttil ndew b'Joseph Grech, il-President tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista l-MZPN, filwaqt li ta' Delija qabdu lil Samuel Azzopardi, il-President tal-Kunsill Reġjonali ta' Għawdex tal-Partit Nazzjonalista. Dawn għamlu 3 kwarti jaħlu jisparaw il-kanuni fuq xulxin fuq l-artikej mal-qassis Joe Borch. Samuel Azzopardi qabad jgħajjar lid-deputati li sfiduċjaw lil-kap Adrian Delija permezz ta' vot sigriet it-tlieta bil-lejl li ħbew wiċċhom. L-ungaġa li kritikajt għalija li f-tlieta mbagħad erba' ma poġġewx wiċċhom. It-19 il-deputat li sfiduċjaw lil-kap baqgħu qatt ma ddikjaraw x'għamlu ħlief Chris Said u Teris Komodini Kakija wara li sar magħruf li kienu huma li resqu l-mozzjoni ta' sfiduċja f'Delija. Fil-fatt kien one.com.mt li l-ħamis iżvela l-ismijiet ta' 19 il-deputat li sfiduċjaw u sa minn dakinhar ma saret l-ebda ċaħda. Intant fuq l-artikej il-President tal-MZPN Ferra ta' Żgħażagħ ta' Simon Busuttil u li ma tarax għajn majn ma' Delija tant li talbet biex il-kap iwarrab irreaġixxa għal dak li qal Delija meta ġie sfiduċjat. Żewġ terzi effettivament tal-grupp parlamentari qiegħed jivvota vot ta' sfiduċja fil-kap tiegħu stess. Issir konferenza tal-aħbarijiet minn Adrian Delija wara dik il-laqa u jgħid għada business as usual, nidħlu l-uffiċċju u nkomplu bil-ħidma tagħna. Imma kemm hu determinat li jibqa' jaħdem hu. Jiena li dellużjoni li. Dlonk wieġeb Azzopardi f'programm jaħraq hekk kif irrimarka kif dawk li sfiduċjaw lil-kap ħadu d-deċiżjonijiet għal kull tesserat fil-Partit Nazzjonalista. Il-grupp ta' fuq huma x'inhuma l-intenzjoni tagħhom, il-grupp ta' fuq sewwa iddeċidew huma għal kulħadd. Madankollu Grech kompla jisħaq li saħansitra jistħi jiddefendi kap b'allegazzjonijiet serji fuq rasu. Jiena jħossni redikolat illi rid niddefendi l-pożizzjoni tal-kap tal-partit tiegħi stess illa li kien qed jikkomunika ma' Jorgen Fenech meta konna nafu illi Jorgen Fenech huwa s-sit ta' 17 Black. Saħansitra, Grech kompla jitajjar u aċċenna l-akkużi personali li affaċċa Adrian Delija fil-passat. Kien hemm il-kwistjoni wkoll fuq il-ħlas ta' taxxa tiegħu personali, ħin kollu fuq il-gazzetti jekk ħallas it-taxxa mbagħad jirriżulta illi dik it-taxxa ma kienx ħallas. Quddiem din il-kriżi li għaddej minnha bħalissa l-Partit Nazzjonalista, iż-żewġ esponenti tal-fazzjonijiet ma ddejqux ukoll li fettquha pubblikament ma' semmija dwar kemm kienu dawk li sfiduċjaw lil Adrian Delija it-tlieta li għadda. Ma naħsibx li nistgħu ngħidu li għax dawn it-19 il-membru parlamentari ddeċidew b'dan il-mod. 17? Skużi. 17 membri parlamentari. Mux Parlament Malti. Għalek, fil-Parlament Malti. Iwa, ma xorta huma parti parlamentari Roberta u David ukoll. Mux problema, ma għandix problema, 17. 17 mux problema, iwa.